Caritas Malta qed tipproponi li l-età legali għal xorb alkoholiku għandha titla' għal 21 sena minn dik preżenti ta' 17-il sena. Caritas Malta enfasizzat ir-riskji serji li jġib miegħu l-alkoħol għas-saħħa u qed tkompli tisħaq fuq il-ħtieġa ta' edukazzjoni pubblika ċara dwar ix-xorb żejjed inkluż binge drinking u l-effetti fit-tul tiegħu. Laqda fi stqarrija appellat sabiex dejjem tingħata priorità lil benesseri u r-reżiljenza billi tinkoraġġixxi stil ta' ħajja b'saħħitha b'kuntatt mal-komunità. Bekk Caritas Malta nediet fost l-oħrajn numru ta' proposti ewlenin fosthom twissijiet dwar is-saħħa u kif il-pubbliku għandu jkun infurmat ferm aktar dwar ir-riski għas-saħħa u problemi soċjali marbuta max-xorb. Caritas Malta resqet il-qudiem proposti fejn jidħol reklamar u marketing fosthom is-suġġeriment ta' projbizzjoni tal-reklamar tal-alkohol fi spazji pubbliċi bħal fuq billboards u karozzi tal-linja. Dan apparti proposta dwar kif għandu jiġi limitat ir-reklamar fuq it-televiżjoni u r-radju għal wara l-10 ta' filgħaxija u qabel il-5 ta' filgħodu. Fil-konfront tal-aħħar każijiet traġiċi li rajna fil-Gżejjer Maltin, Caritas saħqet fuq it-tolleranza zero u kif il-limitu tal-konċentrazzjoni ta' alkohol fid-demm għandu jitnaqqas għal 100 millilitru dan sabiex tiġi protetta aħjar is-sigurtà pubblika fejn jidħol is-sewqan. F'dawn il-grupp ta' proposti li ntbagħtu lill-Gvern qabel titfassal policy nazzjonali issemma wkoll kif għandu jogħla l-prezz minimu tal-alkoħol għal 75 ċenteżmu kull unit bilan li titnaqqas l-affordabilità ta' binge drinking u xorb żejjed. Fl-aħħar net rigward l-età tax-xorb, Caritas saħqet li din għandha titla' għal 21 sena dan sabiex skont il-Caritas l-istat ikun jista' jissalvagwardja l-interess taż-żgħażagħ b'mod aktar effettiv. Il-Caritas qalet li din il-proposta tkun tista' minimizza aċċidenti fit-toroq minn dawk li jkunu għadhom kif ġew liċenzjati dan fil-waqt li tkun qed tissalvagwardja lil kull sewwieq ieħor fit-toroq Maltin.